Ikomplu joħorġu aktar reazzjonijiet pożittivi għal proposti li qed iressa il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fil-viżjoni politika li għandu għal pajjiżna. Proposti li fil-qofol tagħhom hemm il-bniedem, il-familji, il-pensjonanti, it-tfal, l-istudenti, iż-żgħażagħ u l-ħaddiema. Fost aktar proposti li laqtu lin-nies hemm dawk li se jinċentivaw liż-żgħażagħ. Fejn gvern ġdid nazzjonalista se jkun qed iżid l-istipendi b'25%, filwaqt li se joħloq 10 setturi ekonomiċi ġodda li se jinċentivaw lin-negozji u joħolqu opportunitajiet ġodda liż-żgħażagħ. Ħajkollok 10 setturi ġodda fejn tista' ssib xogħol, tistudja titgħallem iżjed u. Ma taqtax qalbek kif spiċċajt bil-iskola taqbad taħdem. Żgħażagħ ħajolqothom ħafna għax ovvjament għandhom il-ħajja qudiemhom. U bħala Maltija li ovvjament il-proposti huma tajbin biex il-pajjiż jibqa' sejjer il qudiem. Jien naħseb li proposta vera impressive, mhux biss għax hija żieda fl-stipendju, imma hija żieda b'intenzjoni, bl-ESGs u li ħadd tagħmel effett fuq is-soċjetà. Il-biċċa xogħol tal-meta għaliex hija ħafna favur iż-żgħażagħ u tagħhom huwa l-futur. Minħabba grey list bħalissa jiena personalment inkwetata u nemmen li nistgħu noħorġu minn din il-problema essaġġ u t-tifla tiegħi jkollha post sikur għalhekk kont ivvotajt fl-Ewropa biex tibqa' li Malta u taqla l-flus pajjiżha stess. Tihom iktar xogħol bżonn jur, xogħol li hemm għandna bżonn minħabba speċjalment minħabba l-grey listing, l-ekonomija tagħna ħadet daqqa mhux ħażin u hemm bżonn jiġifieri nerġgħu niftħu iktar opportunitajiet, nibdew nikabru l-ekonomija ta' setturi differenti li huma bżonn jużu ħafna. Oħrajn kellhom kliem ta' tifħir għal Bernard Grech li fil-viżjoni politika tiegħu ħaseb ikoll fil-pensjonanti fejn gvern ġdid nazzjonalista qed iwiegħed li jiżdiedu il-pensjonijiet. Kif nafu l-ħajja qed togħla ħafna. U l-pensjonant għandu jkun mejjun. Il-pensjoni ħatitla għal minimum wage. Allura inti għandek żieda mhux ta' 175 jew ta' 5 euros ħajkollok ħafna iżjed żieda. U żgur ħaddieħor ma jistax joffriha għax ħaddieħor berbaq flusna. Proposti tajbin ħafna, speċjalment tal-anzjani, xina sena d-dila nħorġ bil-pensjoni. U naraħ il-Dr. Bernard Grech minn ġurnata l-oħra dejjem javvanza, isu l-bniedem qed jisimgħu u dejjem naraħ mixi tajjeb ħafna. Il-kampanja mixja tajba u ħarġ proposti vera tajbin għal-żgħażagħ, għall-anzjani, għall-kbar, għal kulħadd. Boħrajn ifaħru l-proposti li ħabbar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li se jgħinu biex ikun hemm bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħin liberu. Bħala mbagħad affarijiet tal-familja naħseb bejn ix-xogħol u l-familja naħseb il-ħin li ħajjejt li qed jagħmel ħatkun favorin naħseb bħala familja u xek għax tgħin il-kulħadd. Speċjalment għal min ikun qed jipprepara biex ikun iktar tfal quddiem, naħseb tgħinu ħafna, ħadd ħafna żgur. L-edukazzjoni għat-tfal tat-tfal tagħna għandha tkun titieħed bis-serjetà. Bħalissa ħankun onesta kif għaddejja s-sitwazzjoni dil-ħajja għolja li qed nara qed fl-aħħar tax-xahar biex ngħaddu biżbrix. Il-ħajja għoliet, jiena naħseb li l-qudiem ħajjejni anki bħala pagiet u hekk se jolli iżjed pagiet qed inħoss u ovvjament il-ħajja ta' daw iż-żewġ titfal ovvjament ħatkun ħafna aħjar milli qiegħda bħalissa żgur definitivament. Għall-edukazzjoni naħseb tajjeb għax dan l-aħħar snin rajnija sejra lura u naħseb il-futuri il-ġejjeni tagħhom jekk jibqa' mdendel kif inhu l-edukazzjoni ħadet daqqa l-isfel sfortunatament. Marija Frankaranza għal Net News.